Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech it-tlieta filgħodu kellu laqgħa virtwali mal-Viċi Ministru Internazzjonali Ċiniż Yezhou. Tul il-laqgħa kienu diskussi punti importanti dwar kif ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi jistgħu jkomplu jitjiebu. Il-Viċi Ministru Ċiniż iddeskriva lill-Partit Nazzjonalista bħala forza politika kruċjali f'Malta b'esperjenza vasta fil-governanza u li ta' kontribut enormi għall-iżvilupp ta' pajjiżna. Yezhou faħħar il-viżjoni Ewropea li kellu l-Partit Nazzjonalista għal snin twal u li waslet biex dan irnexxielu jdaħħal il-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Yezhou elenka fatturi li jistgħu jkomplu jsaħħu ir-rabta bejn iż-żewġ pajjiżi. Huwa semma dialogu aktar profond li wassal għal ftehim aktar wiesa' taż-żewġ partijiet, kif ukoll skambji ta' mexxejja żgħażagħ bejn Malta u ċ-Ċina sabiex ikunu żgurati relazzjonijiet tajbin bejn iż-żewġ pajjiżi anke fil-futur. Min-naħa tiegħu il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li huwa dejjem emmen bisħieħ li relazzjonijiet tajbin bejn żewġ pajjiżi huma wkoll il-bażi ta' tisħiħ fl-ekonomija tagħhom u faħħar il-mod kif iċ-Ċina dejjem tagħti importanza kbira lejn ir-relazzjoni ma' Malta. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex bit-tisħiħ ta' relazzjonijiet bejn Malta u ċ-Ċina jikbru wkoll l-opportunitajiet għaż-żewġ nazzjonijiet. Preżenti għal din il-laqgħa virtwali kien hemm ukoll il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Affarijiet Barranin Karmi u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Roslyn Borg Knight.